Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kom. Ħutejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallej dmirjieti. Ħtijati, bl-akbar ħtijati. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġin, lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġir, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bil-missier, int li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet ta' dinja il-qat tal-btana, int li jed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek għaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Spiritu Santu nitolbu. Din qudisa din niftakru nitolbu għal-Ruħ Salvu u Marija Kawki. U Alla li tħares lil min jittama fik mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma qaddis. Kattar fuqna ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli nieqdew tajjeb il-ġid li jgħaddi hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari jieklu jibqalhom iż-żejjed. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien ġie għand Eliżew raġel minn Bal Salisa u ġib li raġel Alla ħobż tal-bikri, 20 ħobża tax-xajr u żbul mimli qamħ ġdid. Eliżew qallu, għatihom lin-nies ħajjieklu, imma l-qaddej tiegħu wieġeb, kif nista' nqassam dawn lil 100 ruħ? Reġa' qallu Eliżew, għati lin-nies ħajjieklu, għax dan jgħid il-mulej, mhux biss jieklu imma jifdal ukoll. Dak qasmilhom u huma kielu u kien tfadal minnhom bħalma qal il-mulej. Il-kelma tal-mulej rodu ħar lil Alla salm risponsorjali ngħidu flimkien iftaħ idek mulej ferraħna bil-ġid li tagħtina. Ngħidu flimkien iftaħ idek mulej ferraħna bil-ġid li tagħtina. Kull ma għamilt inrodlok ħar mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu, ngħidu flimkien, iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tagħtina. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej u int tagħtihom l-ikel f'waqtu. Int tifteħ idek u xxebba lil kulħadd bil-ġid, ngħidu flimkien, iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tagħtina. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lej kull min isejjaħlu fis-sewwa, ngħidu flimkien, iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tagħtina. It-tieni qari, ġisem wieħed, mulej wieħed, ma'mudija waħda. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostol lill-Efesin. Ħuti, inħeġġixkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta ta' sliem, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda,
mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej, rodu ħar lil Alla. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Alleluja, alleluja. Profeta kbir għam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġel skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn il-naħa l-oħra tal-baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu telaq lejn l-oljiet u għatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien ripilejt il-festa tal-Lut. Ġesu refajneħ lema kotra ta' nies ġejja leħ u qal lil Filippu, min nixtru l-ħobs biex dawn ikollhom xieklu? Dan qalulu biex jippruvaħ għaliex hu kien jaf sejjer jagħmel. Filippu wieġbu, 200 dinar ħobs ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu Indri u Ximon Petru qallu hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejn u 2 xutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies? Ġesu qal, qiegħdu n-nies bil-qiegħda. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies xi 5,000 raġel qagħdu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet rat il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm rid. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies minn 5 ħobżiet tax-xejn wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li jagħmel Ġesu qalu dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta intebaħ li kienu ġejjin biex jeħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn l-oljiet. Il-kelma tal-mulej tifħili. Kemmu sabiħ eżisħuti l-ewwel nett li qegħdin hawn f'dan is-santwarju qaddis tal-Madonna fejn Madonna tiġborna bħala familja waħda. U hawnhekk mill-ewwel nintebħu kemmu sabiħ verament li l-qalb tal-Knisja hija l-Ewkaristija. L-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw. Kemmu sabiħ meta tagħmel il-ġid, meta tiftaħ idejk għal minnu fil-bżonn. Min verament iħobb u jifhem lanqas biss kważi ikollok bżonn tistaqsih xi trid għaliex huwa jinduna b'dak kollu li inti verament teħtieġ. U hekk qegħdin naraw ukoll illum fil-qari li smajna. Propju naraw hawnhekk illi Eliżew u ġvera bniedem ta' Alla, bniedem li jaf li Alla jipprovdi, jagħti lill-fqir li Alla huwa dejjem kontinwament magħna biex jagħtina dak li aħna neħtieġu. Għati lin-nies ħajjiklu qallu għax dan jgħid il-mulej mhux biss jiklu imma jifdal ukoll. U hekk rajna llum fil-Vanġelu li smajna. Alla mhux biss jara l-fidi tagħhom għalhekk jgħidilhom qegħduhom bil-qiegħda qabel Ġesu ma jagħmel il-miraklu irid jara wkoll il-fidi tagħhom.
Nafu li f'Kafarnawn meta ma kienx hemm dik il-fidi Ġesu ma setax jagħmel ħafna mirakli li fejja ftit morda u propju dan kollu. Anzi, kien baqa mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. U għalhekk propju importanti għalina l-insara nintelqu fidejn Alla, nemnu fih, Alla jaf x'għandna bżonn. Imma hawnhekk qegħdin naraw li wara Ġesu, wara dawn il-mirakli, Ġesu jridhom intom ġejtu qegħdin tfittxuni għax kiltu, għax xrobtu. Imma issa hemm bżonn tifhmu li hemm ikel aktar importanti minn dawn. Hawnhekk Ġesu diġà kellu f'moħħu l-Ewkaristija. Għamlu dan b'tifkira tiegħi kif qal lid-dixxipli tiegħu. U għalhekk propju naraw hawnhekk propju Ġesu juża anke is-sempliċità il-ftit tal-oħrajn biex jagħmel miraklu kbir. U hawnhekk jgħidilna ħafna u ġvera bdew jemnu fih. Iżda Ġesu mbagħad jibqa' jkompli jgħidilhom jiena hu l-ħobs li nieżel mis-sema. Kull min jikol min jixrob minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Din hija l-garanzija li qed jagħtina Ġesu hawnhekk u kontinwament. Hija l-garanzija tal-imħabba tiegħu, tal-preżenza tiegħu fostna permezz tal-elementi l-aktar sempliċi tal-ħobs u l-inbit li nafu li jinbidlu għalina fil-ġisem quddiem ta' Kristu. Għalhekk eżiskuti ejjew ħalli verament irroddu ħajr lill-Alla, ejjew ħalli nħalluh jimla l-qalb tagħna bil-ferħ. Iftaħ idejk mulej, ferraħna bil-ġid li tatina u hawnhekk naraw kemm verament ġid kbir Alla irid jagħti lil kull wieħed u waħda minna jekk aħna nersqu leh b'qalb sobina u niedma. Hekk ukoll Om Ġesu u omna. Il-ġid li l-Madonna tagħmel speċjalment mod spiritwali. Il-Madonna li tifhem id-batija tal-oħrajn, id-diffikultajiet, l-uġieħ, il-mart, ejjew ħalli aħna wkoll nersqu lejn dillhom l-aktar għażiża li Ġesu ħallilna bħala rigal fejn aħna wkoll nistgħu nsibu l-qawwa l-faraġ, il-kuraġġ fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għalhekk mhux naqtaw qalbna, iżda nimtlew bil-ferħ ta' Ġesu f'din l-Ewkaristija, nafdaħ fidej il-providenza tiegħu u aħna wkoll kif jgħidilna u kif smajna kif ilqallhom Ġesu għatuhom intom x'jieklu. Ġesu jistenna minna wkoll li dak li jagħmlu inkompluh aħna l-bnedmin. U mbagħad kif qalilna wkoll San Pawl fit-tieni qari kemm hija sabiħa. Imxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin billi bl-umiltà jgħidilna kollha bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu l-xulxin. Li kieku jasla verament il-bniedem tal-lum jifhem din l-imħabba kif għandu jgħix is-sejħa tiegħu kieku żgur li ma jkollniex aktar la dwejja, la nkwiet, la indifferenzi, la mibeda, la vjolenza u lanqas ġlied. Iżda jkollna verament il-ferħ li jagħtina Ġesu kif jgħidilna huwa stess mhix il-ferħ li tagħtih id-dinja nagħtikom jien, imma l-ferħ veru li jibqa' għal ħajja ta' dejjem fil-milja kollu tiegħu. Għalhekk ejjew aħna wkoll biex is-sejħa li Alla mlilna, it-tama waħda, il-fidi tagħna waħda, il-mamudija waħda li aħna rċevejna falla wieħed mis-sir ta' kulħadd li hu fuq kulħadd, kulħadd u f'kulħadd. U dan li jaqadna u jagħmilna tassew ħaġa waħda fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U issa nqumu bil-wieqfa u nagħmlu l-professjoni tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed imissier li jista' kollox. La ħala is-sema u l-ard, dak kollu li jidher dak li ma jdirx,
f'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla imnisser minn missier qabel kull żmien. Dawl minn dawl Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul natura waħda mal-missieru bieħsa l-kollu. Nizem is-smewit għalina bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem is-seta tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġini u sal bniedem. Salbu għalina bata Pons Pilat mitu difnu fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salt nagħtihom ma jkollix twiem fl-Ispiritu Santu mulej jagħti l-ħajja li ġej minn missieru mill-liben li miqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missieru mal-liben u li jitkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddis kattolika apostolika nistqar mudija waħda għal maħfra ta' d-nubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Induru fuq il-missier li fit-tieba tiegħu jagħti bil-kotra l-ħobs tal-uliedu kollha u nitolbu jisma' t-talbiet tagħna għall-Knisja biex għal-ġid tal-bnedmin twettaq il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs tal-ħajja u tal-kelma tas-salvazzjoni nitolbu għall-anzjani kollha biex jgħixu kif jixraq din il-ħajja tagħhom mimlija bil-omor u biex id-dufija tagħhom ma żommhomx milli jħobbu u jfarġu lill-foqra u liż-żgħażagħ nitolbu. Għaż-żgħażagħ biex bl-umiltà jisimgħu l-pariri għaqlin ta' dawk li diġà għaddew mit-tiġrib tal-ħajja u bil-ħeġġa tagħhom ikunu ta' faraġġ għall-anzjani nitolbu. Għal-dardiet biex ikomplu joffru l-erf tagħhom lill-familji tagħna u biex bil-għaqal kollu jgħaddu t-teżor tal-fidi lin-neputijiet tagħhom nitolbu. Għax kollha li jinsabu weħedhom biex permezz ta' nies twajba li jżuruhom u jieħdu ħsiebhom iħossu li l-mulej jinsab magħhom ta' bilħaq nitolbu. U issa wkoll fil-qalb tagħna nagħmlu t-talb tagħna speċjalment lill-Madonna ta' Pino. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema jgħazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħaj li l-mulej Alla tagħna sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox.
tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Għax int fiħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battinna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fija. Bl-ubidjenza tiegħek sibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-disobbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u fferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubin. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dawn il-misteru tal-fidi. Nistennewk sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Softan Antonio, mal-Sfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddej tiegħek Salvu u Marija Kawki. Ftakar ukoll f'ħutina li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebti. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Qazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fi biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missel tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missina يتقدس اسمك تسبح يكون تتين كيف السماء يدفع خبزنا ta' kull jum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nagħfru minnu ħati la ddaħħalniex. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tnek id-nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej mistu. Iżdejt kelma waħda. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. If to
nitolbu tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li ju tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek, għamel li dan id-don li ju tajunna bimħabba bla qies ikun jiswa salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna qabel il-barka n-navvis u titadem għalhekk inħeġġu lil min minnu f'saħħtu sabiex nhar it-tlieta 27 ta' Lulju imur id-dem li huwa tant bżonjuż u l-ħin ikun mis-sija sal-5 fil-berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberrikom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom.